Ftizzjat wara li l-Malta Today żvelat email oħra li nbatet minn negozjant George Farrugia li fiha jikteb dwar kuntratti taż-żejt u jsemmi laqgħat li kellu ma' uffiċjali għolja tal-Lini Malta u mal-Ministru f'konferenza tal-aħbarijiet fid-Dar Ċentrali. Il-Viċi Kap Nazzjonalista Simon Busuttil baqa' jiddefendi l-Ministru Austin Gatt li bħalissa qed imexxi l-kampanja elettorali tal-Partit Nazzjonalista. Simon Busuttil iddikjara l-fatt li semma isem Austin Gatt f'korrispondenza li saret b'email u li fiha kienu qed jissemmew kontratti taż-żejt ma jfisser xejn. Meta ser ikun hemm bil-qeda flokkom il-Ministru Austin Gatt biex nistaqsu? Għal dawk il-jum l-emails, jiena nistieden lilek jekk inti tirċievi email u fiha jkun hemm għax jien semmur niltaqa' ma' Simon. Dak li jfisser illi jien b'xi mod implikat f'korruzzjoni. Fl-istess konferenza tal-aħbarijiet il-Viċi Kap Nazzjonalista naqas milli jgħid jekk jafx kien diskuss fil-laqgħat li qed jissemmew li saru bejn George Farrugia u Austin Gatt. La darba Austin Gatt qed jibqa' jiġħad laqgħat iddiskuta kuntratti għax-xiri taż-żejt. Waqt l-istess konferenza għal diversi mistoqsijiet ta' One News dwar meta Austin Gatt se jkun qed jindirizza konferenza tal-aħbarijiet dwar dan l-iskandlu, Simon Busuttil u miegħu Marti Sportelli u Paolo Borcio Oliver baqgħu sikta. Il-Viċi Kap Nazzjonalista kien mistoqsi dwar jekk Austin Gatt għandu jiffaċċja responsabilità politika dwar dan l-iskandlu, indipendentament mill-investigazzjonijiet tal-Pulizija. Simon Busuttil wieġeb biss li din ir-responsabilità politika tinġar fl-elezzjoni ġenerali permezz tal-vot tal-poplu. Għal dik li hija responsabilità politika, kulħadd irid jerfa' ir-responsabilità politika ta' emilu. U l-ikbar okkażjoni fejn se jkun hemm il-ġudizzju tan-nies huwa biss 3 ġimgħat u nofs oħra. Sewa, ġifieri jiena naqbel li kulħadd jerfa' ir-responsabilità. Ġifieri fuq dan il-każ in-nies jiddeċidu fl-elezzjoni u daqshekk? In-nies sejrin jivvutaw fl-elezzjoni. L-ikbar ġudizzju politiku ser itih l-elettorat fid-9 ta' Marzu. Did-dikjarazzjoni tistona ħafna li il-Ministru Austin Gatt ma jistax iġor ir-responsabilità politika fl-elezzjoni ġenerali li jmiss għaliex mhux se jkun qed jikkontesta din l-istess elezzjoni.